Elena Tantiburlo, Senior Lecturer fl-Università ta' Malta, tappella biex isir investiment f'computers li jistgħu jgħinu lil persuni li għandhom problemi biex jiktbu, bħal nies li għandhom id-disleksja. Faċilissimu ġifieri, m'hemmx affarijiet ta' barra minn hawn. Hemm il-teknoloġija llum għal ħares ma kienx hawn it-teknoloġija, kulħadd juża t-teknoloġija. Jiġifieri għandna l-computers li jaqraw u inti titkellem u jiktbu. Fl-istess programm George Borch, id-direttur tas-servizzi tal-istudenti, jaqbel ma' suġġerimenti ta' Elena Tantiburlo. Elena jagħmel sens. Ma jagħmel sens għax dawn jeżistu f'ċertu pajjiżi, jeżistu f'pajjiżi kollha. Waqt intervent telefoniku qalet li t-tifla tagħha għandha problema bil-kontra, jiġifieri taf tikteb sew iżda ddum biex taqra u għalhekk jeħtieġ li jkollha reader, persuna li taqra l-karta tal-eżami. Minħabba dan in-nuqqas it-tifla tagħha ma tistax iġġib low levels f'suġġetti prinċipali, fattur li ser jillimitala l-possibilitajiet tagħha għall-futur. Din hija weġa mhux naħseb tiegħi biss imma tal-ommijiet li għandhom it-tfal għax hija ħasra. U għalxejn nagħmlu statistiki u naraw għaliex it-tfal mhumiex qegħdin jaslu. Għajnuna fl-eżamijiet, il-core subjects. Elena Tantiburlo saħqet li biex verament it-tfal b'diżabilità jingħataw l-għajnuna jeħtieġ li jsirilhom assessjar ta' spiss u mhux darba fil-bidu tal-ħajja akademika tagħhom. U irrid isir kull almenu kull 3 snin. Imma qisna ħadna l-LSA u daqshekk.